Il-Parlament approva emenda fil-liġi li se tkun qed tkompli ssaħħaħ l-operat tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD, l-akbar organu tal-imsieħba soċjali f'pajjiżna. B'reazzjoni għal dan is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali NDLUL spjega ma' One News li wara li din ir-riforma għaddiet minn kull stadju parlamentari kif imwiet anke fil-baġit għal din is-sena. Din il-liġi se tinkludi l-involviment ta' tfal bit-twaqqif tal-Young Shapers Forum. Ktibna l-istorja ħanejtek fid-dialogu soċjali f'pajjiżna għaliex għall-ewwel darba qegħdin nagħtu l-fakultà lil tfal ta' bejn 11 u 15-il sena li jipparteċipaw f'diskussjonijiet fl-MCSD l-ogħla organu ta' dialogu soċjali f'pajjiżna u għalhekk dawn it-tfal ħajkunu qed jipparteċipaw f'deċiżjonijiet li ser jaffettwaw mhux lilna l-adulti imma lilhom u l-ġenerazzjonijiet futuri. Is-Segretarju Parlamentari NDLUL spjega kif permezz ta' din il-liġi, il-Ministru responsabbli minn dan il-Kunsill se jkun qed jaħtar 5 tfal, bniet u subien, fuq parir tal-Kummissarju għat-tfal. Minimu ta' 5 laqat fis-sena se jkunu mmexxija proprju mit-tfal waqt li jagħmlu preżentazzjoni lill-imsieħba soċjali. Dan il-forum se jkun qed jara wkoll jiffaċilita diskussjoni bejn gruppi ta' etajiet differenti filwaqt li wassal b'mod konkret ħsibijiet ta' tfal. Minn barra dan il-liġi se tkun qed tkompli ssaħħaħ lill-MCSD bil-ħatra ta' kap eżekuttiv li se jkun qed iservi wkoll bħala segretarju tiegħu. Dan it-tibdil għandu jkompli imbotta l-operat tal-istess kunsill biex jibqa' jiġġedded u jiddiskuti materji relevanti għall-pajjiż.